Jajtu xjuħu jajtu tfal, viva l-jiem tal-karnival, reġaw waslu l-ġranet tal-karnival, żmien li għal-poplu Malti huwa wieħed ta' briju u allegrija, żmien li matulu jistenna li jkun xi ftit aktar ferħan mis-soltu. Iżda l-din is-sena parti mill-karrijiet bil-karattri ta' tfal, għall-ewwel darba il-vittmi tal-karnival ser ikunu wkoll il-politiċi Maltin. Għatna nifġdijt li fil-karnival nibdew naraw karijiet bil-satira politika, allura ovvjament dawn huma karijiet li jintlaqgħu iktar minni għax jaraw daw il-famużi politikanti u ta' minn ngħidu li hemm bżonn nitqu ftit bihom ukoll matul is-sena, jiġifieri hija xi ħaġa ġdida tal-karnival li dis-sena bdejniha b'ġiex karijiet, is-sena d-dieħla ħadd tkun ħafna u ħafna ikbar. Il-Prim Ministru Joseph Muscat, il-Ministru għall-Internu Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallija u l-Membru Parlamentari Jason Azzoppardi ser ikunu l-protagonisti ta' karru. U f'karru ieħor il-protagonisti ser ikunu l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil, il-Viċi Kap Mario De Marco u l-Membru Parlamentari Claudette Buttigieg. Wieħed mhux ser jonqos milli jara l-maskaruni tal-Ministru għall-Enerġija u l-Konservazzjoni tal-Ilma Konrad Mizzi, kif ukoll maskarun tal-eks deputat Franco De Bono. Żgur mhux forsi li s-satira politika sertejn lil poplu Malti u Awċi jħares lejn il-politika b'mod umoristiku f'dawn iż-żminijiet tas-sena.